Brillanti Dance con Narta Gemin, Fitminia Unofs, Dalian for One. Charles City għattu għal-lokalment maruf bħala l-missir tal-Jets wara li fost l-oħrajn waqqaf il-Jets Festival f'Malta. Wa kien ukoll il-prinċipal tal-iskola tal-mużika Johann Strauss. Minn barra it-talent mużikali tiegħu, is-City kellu t-talent tal-arti viżiva u kien ingħata l-medalja tad-deheb mis-Soċjetà tal-Arti ta' Malta bħala rikonoxximent tal-kontribut tiegħu lid-dinja artistika. 31 mill-pitturi tiegħu jinsabu għall-wiri f'esibizzjoni bl-isem ta' City Late Paintings li qed issir fis-sede Dante Alighieri fit-triq Lifran il-Belt Valletta u li se tibqa' miftuħa sas 26 ta' frar. Parti midħul minn din il-wirja li fiha pitturi li s-City jagħmel fl-aħħar snin ta' ħajtu se tmur biex jitwaqqa' fiċ-Charles City Gatt Award in Jazz fl-Università ta' Malta. Tkellimna mal-kap eżekuttiv ta' Research Innovation Development Trust fiħdan l-Università ta' Malta, Wilfred Kennelly, li qal li dan il-fond se jkun ta' għajnuna għal bosta studenti li jxuq jkomplu l-karriera mużikali tagħhom. Jibqa' nfakkar mhux biss fil-memorji tagħna, imma jkun hemm anke dan l-award fl-università li l-studenti tal-mużika jkunu jistgħu anke jibbenefikaw minn din l-award grazzi għal-flus li jidħlu mill-beħ ta' dawn ix-xogħlijiet.